Il-Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta P-51 kienet involuta f'salvataġġ ta' 85 immigrant il-barra mill-kosta tagħna. Sorsi qed jindikaw li l-immigranti spiċċaw f'diffikultajiet wara li fid-dajsa tal-injam li kienu fuqha beda diħel l-ilma. L-immigranti ddaħlu f'xatt it-tiben għal ħabta ta' 9 kwart ta' filgħodu. L-immigranti sabu jilqawhom 3 charabanks uffiċjali tal-Pulizija u tim mediku bl-ambulanza biex jagħti l-assistenza medika lil min kellu bżonn. Fuż dawk abbord kien hemm 6 nisa u tarbija. Sa dan it-tant f'każ ieħor madwar 65 persuna tilfu ħajjithom meta nqelbet id-dajsa li kienu fuqha. Fis-sqarrija l-Kummissjoni Għolja tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Refuġjati qalet li madwar 16-il persuna kienu salvati minn fuq id-dajsa tas-sajt fil-baħar bejn it-Tuneżija u Malta. Din id-dajsa hi maħsuba li telqet minn żwara fil-Libja il-ħamis li għadda.